Il-President ta' Malta George Vella nieda proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar it-tibdil kostituzzjonali. Il-Pubbliku, korpi kostitwiti għaqdiet mhux governattivi u akademiċi jistgħu jressqu l-idejat tagħhom dwar x'bidliet jixtiequ jaraw iseħħu fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President George Vella stieden lill-poplu Malti biex jressaq is-suġġerimenti tiegħu b'mod liberu. Il-Pubbliku għandu ċans 3 xhur sabiex jressaq is-suġġerimenti tiegħu. Il-President Vella qal li kull suġġeriment li jidħol se jiġi analizzat minn grupp ta' esperti fil-qasam sabiex wara tintemm il-konsultazzjoni pubblika ikunu jistgħu jħejju rapport li se jixpruna triq quddiem fil-proċess tar-riforma kostituzzjonali u jindika li huma dawk l-oqsma tal-Kostituzzjoni u dawk ir-riformi li ġew indikati minn dawk li pparteċipaw f'dan il-proċess konsultattiv. Nixtieq li l-poplu jieħu parti f'dal proċess għax il-Kostituzzjoni hija tal-poplu. Il-Kostituzzjoni hija dik il-liġi suprema li tikkontrolla biex ngħidlek ir-ritmu u l-andament tal-ħajja f'dak il-pajjiż. Kull Kostituzzjoni, qed nitkellmu fuq il-Kostituzzjoni Maltija aħna, jiġifieri jekk minn dan ma min igerger għaliex ċertu affarijiet iħoss li mhuwiex kif suppost ikunu, li għandhom bżonn jitbidlu, li għandhom bżonn ikun hemm differenti, issa l-moment li qed tisma' jiena ħanat il-kontribut tiegħek kif naħseb li għandhom ikunu l-affarijiet, kif għandu dritt kull individwu f'soċjetà demokratika li inti semma leħnek tikkontribwixxi ħalli dak li tixtieq li tara li jsir. Allura wieħed jikkonsidrah. Il-President Vella nnota kif il-Gvern diġà beda jimplementa xi rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Kont qed nirreferi speċifikament għal dawk il-rakkomandazzjonijiet tal-Venice Commission. Kif għadd għandek diġà numru ta' draft abbozzi ta' liġijiet qudiem il-Parlament qegħdin li dawn ovvjament mal-ewwel ċans li jkun hemm ħajibdew jiġu diskussi biex ikun hemm il-deċiżjoni dwarhom u jekk dawk jiġu maqbula, m'għandux għalfejn qed jistenna li biex dawn isiru parti mill-liġijiet tagħna sakemm tiġi lesta l-Kostituzzjoni meta tiġi mibdula, ġifieri dawk huma parti mill-liġijiet li eventwalment isibu posthom anki fil-Kostituzzjoni meta u kif tiġi mibdula. Il-President Vella kompla jgħid kif dan il-proċess kien mibdi mill-preċessuri tiegħu u fisser kif se jingħata priorità sabiex il-Kostituzzjoni tkun tista' tiġi aġġornata biex tirrappreżenta l-aħjar interessi tal-poplu Malti fi żminijiet tal-lum. Il-President qal li sa sentej jew 3 snin oħra tista' titwettaq ir-riforma kostituzzjonali. Qal li l-proċess għandu jkun mħaffef imma mhux maġġel. Hemm ir-rieda minn żewġ naħat li rridu nimxu. Ma nistgħux aħna l-poplu ngħidu li isma' ħanqogħdu nagħmlu laqat u laqat u laqat u laqat u ma naslu qatt. Għalhekk qatt fil-bidu diġà ta' ċertu żmien u naħseb illi jekk impoġġu lil nafusna tragwar ta' sentejn tlieta, naħseb aktar tlieta milli sentejn, jekk nlestu qabel ikun ħafna aħjar. Però hemm determinazzjoni li dan il-proċess li kif għadd kien beda anke żmien il-Ministru aw il-President George Vella inġibuh fit-tmiem. Il-Pubbliku mħeġġeġ sabiex jagħmel is-suġġerimenti tiegħu dwar riforma kostituzzjonali fuq sit elettroniku li twaqqaf apposta, riformakostituzzjonali.gov.mt jew billi jibgħat ittra fuq PO Box 40. Matul il-konferenza tniedaw wkoll logo marbut mar-riforma kostituzzjonali bis-simbolu tal-bandiera Maltija. Intażlu l-kuluri l-abjad u l-aħmar li jirrappreżentaw l-identità Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.